Fl-2021 se jsiru diversi avvenimenti wara li s-sena 2020 ġiet affettwata minn pandemija globali. Is-sena l-ġdida se tkun waħda ta' rkupru kemm minn qatt ta' saħħa kif ukoll minn qatt ta' ekonomija. Fis-6 ta' Jannar mistenni jkun approvat il-vaċċin tal-kumpanija Moderna għal kontra l-coronavirus mill-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini sabiex dan imbagħad jitqassam fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan jingħaqad mal-vaċċin tal-BioNTech u l-Pfizer li beda jingħata f'Malta u madwar l-Unjoni Ewropea fl-aħħar ta' Diċembru. Tul din is-sena l-ġdida dan il-vaċċin għal kontra l-COVID-19 se jkun disponibbli għall-adulti kollha. Mill-bidu tal-2021 pajjiżna se jwaqqaf l-importazzjoni tal-plastik li jintuża darba. Matul is-sena 2021 se jitlesta l-proġett maġġuri tas-Central Link li se jtejjeb l-infrastruttura fiċ-ċentru tal-pajjiż filwaqt li se jitlesta l-junction bejn Pembroke u Highridge fis-Swieqi. Matul din is-sena, il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea se jifqu jaqilbu għal ħin tax-xitwa. Dan ifisser li meta is-sena qilbu s-sija f'Marzu li ġej din se tibqa' konsistenti tul is-sena kollha. Mix-xena internazzjonali fl-20 ta' Jannar li ġej, Joe Biden se jinħatar President tal-Istati Uniti. Dan hekk kif fil-bidu ta' Novembru li għadda, Biden rebaħ l-elezzjoni presidenzjali fuq il-President Donald Trump. L-2021 se tkun l-aħħar sena li Angela Merkel tkun il-Kanċillier Ġermaniż. Dan hekk kif Settembru li ġej se ssir l-elezzjoni u mhux se tikkontesta liha. Hija se tkun għamlet kważi 16-il sena fit-tmum tal-pajjiż. Elezzjonijiet oħra madwar il-pajjiżi Ewropej se jsiru fl-Olanda u l-Bulgarija f'Marzu u fir-Repubblika Ċeka f'Ottubru. Matul is-sena 2021 se jsiru diversi avvenimenti li kellhom isiru fl-2020 iżda minħabba l-pandemija dawn ma sarux. Fost dawn hemm il-Kampjonati Ewropej 2020 li se jsiru madwar 12 belt fil-kontinent Ewropew bejn 11 ta' Ġunju u 11 ta' Lulju. Fis-sajf bejn 23 ta' Lulju u 8 ta' Awwissu se jsiru l-Olimpjadi f'Tokyo.